Nhar it-tnejn jistgħu jibdew jinġabru l-applikazzjonijiet biex l-anzjani tal-fuq minn 70 sena fil-lokalitajiet tar-Raħal Ġdid u r-Rabat jirċievu l-mediċini fi djarhom. Ta' dawn id-dettalji s-Segretarju Parlamentari Chris Fern. Nhar it-tnejn ħajibda proċess li jekk inti għandek 70 sena jew fuqhom u inti qed reġistrat ma' spiżerija ġo Raħal Ġdid jew ma' spiżerija ġo Rabat, tista' tiġbor formula mill-ispiżerija tiegħek, tirreġistra mal-ispiżjar biex fil-ġimgħat ta' wara nkunu nistgħu nwaslulek il-mediċini fid-dar tiegħek stess. Dan qed isir bħala parti minn proġett pilota brabta mal-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek li eventwalment għandu jwassal biex dan is-servizz ikun mifrux madwar il-pajjiż. Min japplika se jkollu żjara kull ftit ġimgħat mill-ispiżjar jew rappreżentant tiegħu fejn jara jekk hux qed jieħu l-pilloli kif suppost u jagħtih il-pariri meħtieġa. Permezz tal-mediċini jitwasslu fid-djar tal-anzjani, il-Gvern wettaq weda elettorali oħra, weda li x-xogħol fuqha ma nbedix mill-ewwel għax kien hemm prijorità oħra marbuta mal-istess settur. Li dan jiġri bla bda dubi ġifieri aħna nagħmluh bdejna ħissa l-ewwel li naqtaw il-mediċini out of stock illi għax inhu li tgħidu ħanwaslek il-mediċini id-dar jekk il-mediċini ma jkunux available kif kienu jiġru qabel. Issa la solvejna l-problema tal-out of stock, nistgħu nagħmlu dan il-pass ħanibdew ġdid u r-Rabat is-sena li ġejja stess infirxuh ma' komplement ta' Malta Għawdex.